Rigward il-kaċċa fejjien jgħid liġu. Għadhom parti il-kaċċaturi li ma tridux voti fuqhom. Se jiġri rigward il-kaċċa, rigward il-nammur tiegħi sur Bużutti. Rigward il-kaċċa fina li morna l-qorti fejn l-Unjoni Ewropea għal-ġimna biex nagħlqu l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. Imma hawnhekk kienu hawnhekk. ċans ħawiex bħessa. Il-kawża irbaħnija u l-istaġun fir-rebbija għadu jinfetaħ. Vera li għadu jinfetaħ, għajdilhom li għadu jinfetaħ. Żewwaħda. Vera li għadu jinfetaħ, l-istaġun tal-kaċċa. Inti semmejt l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija. Jiena ngħid dak kien il-problema, għaliex m'għandekx problema fil-ħarifa. Rebbija, mela, riduna nagħlquh, iġġilidniha, riġnoqna għalikom, irbaħnija l-kawża u l-istaġun għadu jinfetaħ kull sena. Rigward tal-ħarifa sa ċekkintu il-ħinijiet għamiltuhom sa tlieta. Rigward tal-rebbija, il-liċenzja tgħidlek kif imniwara mill-ewwel ta' Jannar sal-31 ta' Diċembru li hija 27 euro xi ħaġa sens. Hija valida l-liċenzja għal xiex daħlet 50 euro oħra bħala taxxa indiretta rigward il-kaċċa. Biex toħroġ jew ħatturini jitra fuq l-Unjoni Ewropea. Jew kellha se taħleb għax weġibtek issa se taħleb li mhux qed naqleb ifhimlu waħda sur Bużutti. Inti qed titkellimni itra li għaddilek qabel tħallna mill-Unjoni Ewropea fejn kellek ċertu inkwiet. Dak l-inkwiet aħna ndirizzajnieh. Issa jekk 10 snin wara qed tħallas tikara l-liċenzja huma affarijiet possibbli. Fl-ittra hawnhekk qiegħda l-kaċċaturi u n-nassaba se jkomplu jipprattikaw id-delizzju tagħhom fi sħiħ. Fi sħiħ sur Bużutti. Is-sħiħ jiena nifhimha llum f'Settembru naqsu l-ħinijiet. F'April daħħalna 50 euro oħra bħala taxxa indiretta biex joħorġu l-kaċċaturi. Titkellem li jew biex titkellem l-kamera. Le, titkellem nagħmlu teatrin. Tistgħu titfuhom kollha l-kamera. Tistgħu titfuhom kollha, ċerem importanti, tistgħu titfuhom kollha l-kamera. Jiena għaflek illi fuq il-kaċċa inti rċevejt dik litra u aħna ħriġna qolqna għalik. Jiddispjaċini sur. Ħafna jiddispjaċini. Ma bsax fil-Partit Nazzjonalista kellna sansaw. Ma naħsibx li tkun ġust. Naħseb li inti trid tapprezza illi fil-ħajja l-affarijiet iridu jsiru imma jsiru b'kontroll u fil-liġijiet. Jiġri x'jiġri wara d-9 ta' Marzu il-kaċċa trid tibqa' ssir fil-liġijiet, inkluż il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Grazzi.